Ġesu jkompli d-diskors fuq il-muntanja wara li xandar it-tmien beatitudnijiet f'dan il-ħadd li ġej jixprunana biex inkunu melħ li jagħti toma, dawl li jdawwa l-idlamijiet u jkollna jdejna mimlija emejjel illi bijom il-bnedmin ħutna jagħtu glorja lill-Alla il-Missier. Inselmilkom u nistedinkom għal 272 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Sempliċement jiena ngħid illi Ġesu bid-diskors simboliku fuq il-melħ u d-dawl isejħilna biex inkunu bħalu. Ġibu quddiem għajnejkom l-emejjel kollha ta' Ġesu fil-Vanġelu. L-emejjel kbar palma kienu il-mirakli u d-diskorsi kbar li jagħmel fil-beraħ u fis-sinagogi ta' żmienu, imma immaġinaw ukoll kemm ġesti żgħar ukoll Ġesu għamel tbissima, kelma ta' kuraġġ li jimxi ma' xi ħadd fi triq illi jeqreb lejn il-morda, ikun viċin dawk li kienu skartati fi żmienu. Jekk kien hemm xi ħadd li kien jagħti toma ġdida lil ħajja lin-nies ta' żmienu, jekk kien hemm xi ħadd li verament kien idawwal id-dlamijiet ta' żmienu, dan kien Ġesu ta' Nażaret. U Ġesu jixprunana aħna li aħna dixxipli tiegħu illi nimitawh, inkunu bħalu. U bl-emejjel tagħna nagħtu toma, nagħtu sens lil ħajja tal-bniedem tal-lum, inkunu dawl, xkejken kemm hu xkejken dan id-dawl illi jdawwal id-dlamijiet tad-dinja tagħna. Forsi l-ewwel qari minn Iżajija jista' jurina x'għandhom ikunu l-emejjel tagħna illi jagħtu toma lid-dinja, li jdawlu d-dinja tagħna. L-opri tal-ħniena li nkunu qrib dawk illi huma waħedhom kemm solitudni illum. Li spiss nitbissmu lil dawk li forsi qatt ma jaraw tbissima jew qatt ma jisimgħu kelma ta' kuraġġ, morda anzjani li huma waħedhom fid-djar jew fl-isptarijiet, ġesti kbar imma spiss ġesti żgħar. Dawn huma dawk li jagħtu toma lil ħajja tagħna ta' kuljum, dawn huma l-emejjel li jdawlu. Dawn huma l-emejjel tagħna dixxipli ta' Ġesu li bihom il-bnedmin ħutna mhux jinġibdu għalina, imma jagħtu glorja lill-Alla il-Missier għax imħabbtu bħalma deret f'Ġesu tidher anki fl-emejjel żgħar u kbar tagħna. Insellmilkom u l-mulejja tikom is-slim tiegħu.